Delegazzjoni mill-Partit Laburista formata mill-President Stefan Sirinzo Zoppardi, is-Segretarju tal-Eżekuttiv Lidja Bella flimkien ma' Carmenu Vella, Chris Cardona u Edward Zammit Lewis, it-tlieta fil-għodu żaru lill-komunità kummerċjali f'Taslima u maltaqgħu tkellmu ma' sidien u impjegati li jaħdmu f'diversi ħwienet li hemm f'Taslima. L-iskop ta' din iż-żjara kien biex il-Partit Laburista jisma' lis-sidien u dawk li jaħdmu fil-ħwienet f'Taslima dwar l-isfidi nuqqasijiet u titjib li jixtiequ jaraw favur il-komunità kummerċjali f'din il-lokalità. Il-membri tal-komunità kummerċjali qalu li l-ikbar problema f'Taslima hija nuqqas ta' parkeġġ li qed taffettwhom direttament. Qalu wkoll il-problema oħra f'Taslima hija l-immaniġġjar ta' traffiku li ma tgħinx biex iħeġġeġ lin-nies imorru jagħmlu x-xiri tagħhom minn dawn il-ħwienet. F'kummenti ma' One News fit-tmiem iż-żjara, il-koordinatur tal-Manifest Elettorali Carmenu Vella qal li permezz ta' dawn il-laqgħat il-Partit Laburista ikun jista' jisma' mill-qrib lil dawk li għandhom in-negozju. Dan għaliex il-kontribut tagħhom fl-ekonomija ta' pajjiżna huwa importanti ħafna. Dawn qed ikunu żjarat importanti ħafna anke għalina, żjarat kontinwi fejn aħna qed inżommu kuntatt kontinwu mal-business community. Għaliex aħna nemmnu li il-komunità tan-negozju hija u tikkontribwixxi għal parti kbira mill-ekonomija tagħna.